Gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jagħti priorità lis-sigurtà f'pajjiżna kemm fuq il-post tax-xogħol kif ukoll fit-toroq ta' pajjiżna. Dak kien il-messaġġ li għadda x-Shadow Minister għall-Intern Darin Karabot matul żjara li jagħmel it-tnejn filgħodu għand il-Malta Red Cross, żjara li saret bħala parti mill-attivitajiet għal jum il-ħaddiem. Matul din iż-żjara tmexxija tal-Malta Red Cross dawru lid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista madwar l-uffiċini fejn setgħu jaraw mill-qrib il-ħidma li tagħmel din l-għaqda jum wara l-ieħor. Fost l-oħrajn spjegawlhom kif josservaw l-andament ta' traffiku dan apparti li jkunu jafu fejn jinsabu l-ambulanzi f'kull ħin. Apparti minn hekk tkellmu wkoll fuq in-numru ta' servizzi li toffri din l-għaqda fosthom fuq operazzjonijiet fuq il-baħar, servizzi tal-ambulanza kif ukoll lifeguarding f'numru ta' bajjiet madwar pajjiżna. Min-naħa tiegħu Darin Karabot sostna li l-Partit Nazzjonalista ilu numru ta' xhur jisħaq fuq l-importanza tas-sigurtà f'pajjiżna u qal li għall-Gvern ġdid nazzjonalista is-sigurtà se tkun l-ogħla priorità. Gvern nazzjonalista ser ikun qiegħed jagħmel is-sigurtà priorità kemm fil-post tax-xogħol però kif ukoll fil-ħajja ta' kuljum. U għalhekk hu importanti li jkollna din ir-rabta bejn u l-biberija u kif ukoll qrubija fix-xogħol bejn il-Malta Red Cross u dak li għandu jkun il-Gvern Nazzjonalista. Darin Karabot spjega li permezz ta' din iż-żjara setgħu josservaw aktar mill-qrib il-ħidma ta' din l-għaqda. Il-Malta Red Cross hi waħda minn dawk il-ħansejħilhom pillars, li huma s-sisien fil-fondazzjoni ta' pajjiżna illi toffri dawn it-tip ta' servizzi f'każijiet mhux biss ta' emerġenza ma' anke il-prevenzjoni għas-sigurtà. Għalhekk iddeċidejna li nagħmlu kuntatt u minn hawnhekk nirringrazzja l-Malta Red Cross li laqgħu l-istedina tagħna sabiex niġu hawnhekk inżuru l-faċilitajiet tagħhom, inżuru l dawk li jaħdmu f'dan is-settur u li jmexxu dan is-settur u li fl-aħħar mill-aħħar qegħdin naraw is-servizz illi jagħtu lil pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-President tal-Malta Red Cross Edward Gruppetta tkellem fuq l-importanza ta' aktar għarfien dwar l-ewwel għajnuna. First aid għandek it-taħriġ illi nagħtu mhux biss il-ħaddiema tagħna u l-volontieri tagħna imma l-importanza tal-ewwel għajnuna illi kull wieħed waħda minna għandna bżonn f'ħajjitna għaliex ħadd ma jaf meta u fejn jisneqqa l-inċident. Ħafna inċidenti jsiru ġewwa d-dar u jekk inti ma tkunx ippreparata għal dak li jista' jinqala jista' minn aċċident żej jista' jkun aċċident fatali sfortunatament. Għalhekk aħna dejjem ħeġġejna illi apparti li n-nies jersqu biex jitgħammu l-ewwel għajnuna ukoll aħna nemmnu li irid tkun hawn standards, jiġifieri jekk inti qed titkellem fuq l-ewwel għajnuna x'tip ta' l-ewwel għajnuna wieħed irid jieħu, kif għandhom jagħtuhom, liema topics għandu jkun hemm, il-numru ta' sigħat. Aħna nemmnu anki saħansitra li għandu jkun hemm kull min isuq karozza ma' driving license għandu jkollu il-first aid certificate ukoll. Matul din iż-żjara ġie spjegat li l-għaqda għandha madwar 19 l-ambulanza u il fuq minn 100 voluntier u għalhekk f'każi ta' emerġenza l-għaqda toffri l-għajnuna tagħha b'kull mod possibbli. Intant għal din iż-żjara Shadow Minister Darin Karabot kien akkumpanjat ukoll mix-Shadow Ministers David Aġus u Graziella Gallia.